Il-Partit Nazzjonalista jibqa' favur residenti Polmliżi fil-kwistjoni tal-applikazzjoni minn negozjanti sidien tal-Università Ġordaniża biex ikabru l-binja u jibnu dormitorju. L-applikazzjoni saret minkejja li sal-lum l-Università Ġordaniża għadha qed tilqabbis ftit għexieren ta' studenti. Fis-qarrija l-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'Bormla oġġezzjona unanimament u bil-qawwa kollha għal din l-applikazzjoni fil-waqt li nnota kif Bormla m'hemmx fejn isir aktar bini u żvilupp ta' dan it-tip. Innota kif din il-belt diġà jeżisti nuqqas ta' spazji miftuħa u li b'din l-estensjoni ir-residenti Bormliżi se jkunu qed jitilfu l-uniku spazju li għad fadal. Il-Kumitat Sezzjonali nnota wkoll li 3 tibliet huma monija bl-identità u l-wirt storiku u arkitettoniku tagħhom li se jkunu qed jintilfu parti minnhom b'dan l-iżvilupp, kif se jkunu qed jintilfu wkoll il-veduti li s'issa għadhom qed jitgawdu minn kulħadd. Il-Kumitat Sezzjonali fakkar ukoll li s-sit fejn kienet ippjanata li sservi bħala qassa tal-Pulizija f'Bormla wara li tlestiet kważi minn kollox ukoll ittieħdet minn negozjanti li jmexxu l-Università Ġordaniża. Għaldaqstant il-Kumitat Sezzjonali qed jappella lill-Gvern u lill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar biex ma jibqgħux insensittivi lejn ir-residenti tal-Kottonera, speċjalment dawk Bormliżi, jirrifjuta din l-applikazzjoni u jippreserva il-wirt storiku u arkitettoniku.